int li tgħix għall-kien tal-għoli li tagħmar għad-delta dak li jista' kollox għid li l-mulej kien tiegħi u qawwa tiegħi int Alla tiegħi jien fik nittama għaxu jeħilsek mix-xibka tan-nassab u mill-mar tal-mewt bir-rix jagħtik taġwin ħajt tistken. La tħabbet miegħi jien neħilsu la ħaraf ismi jiena nħarsu u jsejjaħli u jiena nwieġbu miegħu ikun bit-twejja tiegħu. Tarka u korrazza il-patti jew ma tibsax mill-biża tal-lejl jew mivleġġa binar minn pesta li tixteret fit-tlam jew minn marda li ġġib ħerba f'nofsinhar. Elf ruħ jaqgħu ma' ġenbek u 10,000 fuq lemintek imma lejk id-deni ma jersax. La tħabbet miegħi jien neħilsu la ħaraf ismi jiena nħarsu u jsejjaħli u jiena nwieġbu miegħu ikun bit-twejja tiegħu. Għax tarka u korrazza il-patti jew inti tant tara biss b'għajnejk il-nas li jieħdu żina għax inti għandek il-mulej kien tiegħek int għamilti l-għoli amara tiegħek. Ebda deni ma jiġrilek ebda sara ma tersaq lejn darek ma tersaq lejn darek. La tħabbet miegħi jien neħilsu la ħaraf ismi jiena nħarsu u jsejjaħli u jiena nwieġbu miegħu ikun bit-twejja tiegħu. Għax l-anġli tiegħu jibatlek u jħarsuk fi triqatek kollha fuq idejhom jerfgħuk li ma taħbatx ma xi ġebla riġle fuq l-iljun u l-lifa timxi ferta jun u serpent il-fett. La tħabbet miegħi jien neħilsu la ħaraf ismi jiena nħarsu u jsejjaħli u jiena nwieġbu miegħu ikun bit-twejja tiegħu. Neħilsu u nerfa'lu ġieħu u b'għomor twil nimlih nurih is-salvazzjoni tiegħi miegħu ikun bit-twejja tiegħu. La tħabbet miegħi jien neħilsu. Int li tgħix għall-kien tal-għoli li tagħmar għad-delta dak li jista' kollox għid li l-mulej kien tiegħi u qawwa tiegħi int Alla tiegħi jien fik nittama għaxu jeħilsek mix-xibka tan-nassab u mill-mar tal-mewt bir-rix jagħtik taġwin ħajt tistken. La tħabbet miegħi jien neħilsu la ħaraf ismi
testa li tixteret fid-dlam jew minn marda li ġġib ħerba f'nofsinhar. Elf ruħ jaqgħu ma' ġenbek u 10,000 fuq lemintek imma lejk id-deni ma jersax. La tħabbek miegħi jien neħilsu l-għaraf ismi jiena nħarsu u jsejjaħli u jiena nwieġbu miegħu ikun bit-twejja tiegħu. Għax tarka u kurrazza il-pattija u inti tant tara biss b'għajnejk il-nas li jieħdu żina. Għax inti għandek ilmu lejken tiegħek int għamilti lori amara tiegħek. Ebda deni ma jiġrilek, ebda sara ma tersaq lejn darek, ma tersaq lejn darek. La tħabbek miegħi jien neħilsu l-għaraf ismi jiena nħarsu u jsejjaħli u jiena nwieġbu miegħu ikun bit-twejja tiegħu. Għax l-anġli tiegħu jibatlek u jħarsuk fi triqatek kollha fuq idejhom jerfgħuk li ma taħbaġġ ma xi ġebla riġle fuq